Għaddejja operazzjoni ta' tindif tat-tankijiet ta' San Luċjan li jinsabu fiż-żona tal-Qajjenza f'Birżebbuġa. Dawn it-tankijiet li minnhom hemm 12 u bl-akbar tank ħa madwar xahar biex jitbattal u jitnaddaf kienu jintużaw għall-ħażna tal-heavy fuel oil. Din l-operazzjoni qed issir bħala parti mill-pjan tal-Gvern sabiex dan l-impjant jinbidel fil-proġett magħruf bħala s-siċċa fejn fil-qalba tiegħu se jkun hemm l-element tas-sostenibilità. Waqt żjara li għamlu l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Mirjam Dalli flimkien maċ-Chairman ta' Petromal James Kamenzuli u s-Sindku ta' Birżebbuġa Scott Camilleri, ġie spjegat kif l-ewwel it-tankijiet jinfetħu fl-apert jsiru t-testijiet neċessarji u wara li jitbattlu t-tankijiet mill-likwidu, il-ħaddiema jibdew jingħatfu l-materjal li jkun fadal. Is-Sur Kamenzuli spjega kif wara dan il-proċess il-ħaddiema qed jsegwu r-regolamenti ambjentali tal-Unjoni Ewropea. Il-proċess beda. Il-xogħol huwa delikat ħafna, tisir xogħol manwali fejn bażikament il-kull tank qed jiġi mbattal l-ewwel il-fuel li jkun għad baqa' u jiġi ittrattat mill-kuntrattur li qed jagħmel ix-xogħol. U islaġ li jibqa' fil-qiegħ qed jiġi miġbur ġo kontenituri kbar u jiġi esportat sabiex jiġi dispost kif suppost. Min-naħa tagħha, il-Ministru enfasizzat fuq l-importanza ta' proġetti bħal dawn għal tkattir ta' ambjent aħjar. U bħala parti minn dan il-proċess bħalissa tisir it-tindif ta' dawn it-tankijiet. Huwa proċess metikolus jieħu l-ħin tiegħu għaliex irridu naċċertaw ruħna mill-aspett ta' saħħa u sigurtà u anke mill-aspett ambjentali la darba dawn it-tankijiet jitnatfu mbagħad ikunu jistgħu jiġu żarmati bħala parti oħra minn dan il-proċess ħalli il-proġett tas-siċċa jimmaterjalizza ruħu.